l-4 filgħodu waqt il-programm Breakfast News fuq One ġew diskussan dettalji ġodda li żvelat il-Gazzetta Malta Today dwar il-każ tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Dettalji li tefgħu dubji fuq kemm loti tal-proklama se tħalli riżultati mixtieqa. F'intervent telefoniku l-editur maniġerjali ta' din l-istess gazzetta, Xavier Balzan, insista li meta wieħed iqis il-gravità ta' dan l-iskandlu għandha toħroġ il-verità biex ir-responsabbiltà politika tinġarr. F'mumenti bħal dawn, wieħed għandu jingħaqad u jgħid ir-responsabbiltà, il-verità għandha toħroġ u l-verità hija li hemm responsabbiltà politika u jiena nkompli nsostni jien m'għandi ebda prova li Austin Gatt huwa korrott jew huwa maħmuġ. Imma huwa responsabbli politikament. U għandu jirrispondi politikament u ma jħorġ il-Prim Ministru jgħid sorry. Qal li l-ġurnal għandu fidejh aktar emails dwar dan il-każ, iżda il-Malta Today qatt lura milli jippubblikhom. Balzan appella lill-Ministru Austin Gatt jagħmel rikors biex libell li huwa għamel il-Gazzetta Malta Today jinstema b'urġenza bilan li huwa jkun jista' juri dawn l-istess emails. Għamel rikors b'urġenza, għamel rikors b'ħanuri l-emails. Issa, illum hemm email fil-Malta Today fejn jistema' Ministru. Se noqogħdu nagħmlu, se noqogħdu nduru mal-lowżu nippruvaw ninterpretaw għax il-Ministru ma kienx jaf. Il-Ministru jista' jkun ma kienx jaf, imma under his watch sar l-ikbar skandlu li qatt iċċitteret fil-istampa Maltija għall-inqas fl-aħħar 25 sena. Elenka każijiet oħra li fihom kellha tinġar responsabbiltà politika. Ewlenin fosthom il-każ tal-Ministru Tonja Fenek brabta mal-bejħ tal-lukanda ġerma. Saħaq li minkejja li pajjiżna illum huwa membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea, l-etika Ewropea li jekk xi ħadd kien skorrett femilu jirriżenja baqgħet ma daħletx. L-etika Ewropea ħadd jiżbalja jew xi ħadd jaffiġġa ma daħletx b'kull rispett.